Dan hu l-mument biex Malta tagħna tibqa' Maltija. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fuq il-midja soċjali li ma' messaġġ indirizza l-problema kbira tar-rata ta' twelid baxxa fost il-Maltin. Alex Borg beda billi staqsa jekk Malta ta' għada u x'ser ikollha biżżejjed tfal Maltin biex Malta tibqa' Maltija. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li r-rata ta' kemm qed ikollhom tfal il-Maltin issa qed tinkwieta lil Clyde Caruana u Ramona Attard minkejja l-fatt li Gvern Laburista fuq medda ta' snin poġġa lil tal-qalba qabel il-familji Maltin u Għawċin. Alex Borg jappella lill-Gvern sabiex jimplementa l-miżuri varji li ressaq il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin. Dawn l-aħħar ftit ġranet donnu Ramona Attard u Clyde Caruana ħakkithom ftit rashom illi Malta għandha waħda mill-iżgħar rati ġewwa l-Ewropa ta' twelid. Din hija xi ħaġa li bħala Partit Nazzjonalista ilna nisħqu għal dal aħħar snin fuqha u anke ħroġna diversi proposti. U għalhekk inħeġġeġ il-Ramona Attard u anke Clyde Caruana jimplementaw il-proposti li tajna fosthom illi nagħtu leave lill-ġenituri għal sena sabiex dawn ikunu jistgħu igawdu it-tkabbir tal-familja tagħhom. Alex Borg semma kif il-pajjiż għandu jgħin li żgħażagħ jixtru dar u fl-istess ħin ikollhom it-tfal xi ħaġa li sfortunatament ħafna qed isibuha bitqila u tenna li mbagħad jekk il-koppji żgħar jiddeċiedu li jieħdu dan il-pass u jibnu familja, ix-xogħol joħnoqhom biex ilaħqu mal-lown mad-dolli tal-ħajja u l-ħafna spejjeż li jħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum u bekk qed issir dejjem aktar diffiċli biex wieħed ikun jista' fil-fatt ikollu aktar tfal. Ħbieb, ejja mmorru lil milli ngħixu biex naħdmu u nibdew naħdmu biex ngħixu għaliex din hija fejn irridu nieħdu il-Malta tagħna. Dan hu l-mument illi verament nagħtu mod tgħixin kwalità ta' ħajja aħjar il-Maltin u l-Għawċin kollha. Sitwazzjoni li Partit Nazzjonalista fil-Gvern jitfa' priorità sabiex fi ftit snin oħra s-sitwazzjoni ma tkunx dik ta' aktar barranin milli Maltin f'Malta stess.